Jgħidu l-istampa tiswa 1000 kelma u forsi 1000 kelma mhumiex biżżejjed biex jiddeskrivu l-kriżi tal-migrazzjoni fl-Ewropa u dak li għaddu minnu immigranti fi triqithom ta' ħajja aħjar lejn l-Ewropa. Dan hu l-qofol ta' esebizzjoni li qed tittella fl-uffiċini ta' EASO, Aġenzija Ewropea li taħdem ma' persuni li jkunu qed ifittxu l-ażil. Esebizzjoni ta' ritratti li juru dak li jgħaddu minnu l-immigranti, ritratti li ttieħdu mill-fotografu Austin Tufinjo f'postijiet differenti li jmissu direttament mal-immigrazzjoni. Jistqar li ritratt mhux dejjem hu biżżejjed biex jiddeskrivi l-emozzjoni ta' sitwazzjoni, magħna qasam xena u emozzjoni li ltaqa' magħha. Waħda minnhom kif tista' taraw fl-exhibition hemm it-tratt ta' mappa li n-nisa u l-bukanieri ngħidilhom hawn dawn li jaqbdu n-nies biex jaqsmu minn tawhom mappa biex jaqsmu mill-Greċja l-Maċedonja. Dakinhar taf itmorna niġru biex naraw sa jiġri ma jiġrix, wasalna fuq il-post, tara dawn in-nies li jaqsmu ġo xmara, letteralment tara nies jifflowtjaw mejtin quddiemek ħaġa li bħala missier għandi tifel ta' 5 snin u żewġ titfal bniet, bdejt nikbi. Hemm bosta ritratti b'messaġġi u xeni differenti. Wieħed partikolari żgħażagħ jgħinu lil nannithom taqsam xmara mimlija tajn. L-esebizzjoni għandha lan li tgħaqqad żewġ elementi, il-kriżi tal-immigrazzjoni u x-xogħol tal-EASO biex jitwettaq il-programm ta' rilokazzjoni. Id-direttur tal-EASO José Carreira stqar li l-programm qabad ritmu tajjeb u qed ikun ta' tama l-immigranti, però fadal xi jsir biex jidħlu fis-seħħ il-ftehim li għamlet l-Unjoni Ewropea. It has been picking up, slowly but picking up. There's many difficulties from the member state sides with low pledges, the capacity on the ground, the capacity of the Greek Asylum Services as well, our own capacity of EASO. I think most of them after 5, 6, 7 months have been overcome. The new exercise on pre-registration is massive. We hope that over the next 3, 4, 5 months the relocation is history and we can have relocated everybody. Għal-fotografu Austin Tufinjo din l-esperjenza ġelitu japprezza dak li għandna fil-waqt li ħaddieħor għadu qed ifittex. Ħaġa żgur li tibqa' imprinted għax insaqsejt issa tibqa' imprinted mhux bħala tratti ma bħala memorja. Hija l-apprezzament tal-ħajja kemm għandna kollox id-dar u ma napprezzawx.